jiena għamilt kuntatt għal-rasi, Għax inti ta' rasek. għaxina ta' rasi, u ovvjament determinat dejjem, u għamil kuntatt u rrenġajt biex imur naħdem Switzerland, ġo Lukanda ta' 5 tilel, u anka member ta' Leading Coders of the World, ġo Lukanda rinomata ħafna, ġo Bern, ġo Switzerland, ġo Bern. Kemm kellek żmien f'dal-punt? B'xi 20 sena. Sawa. U wara ħafna kedet tinsewx li Malta ma kienx fl-Unjoni Ewropea. Meta mort ngħid l-ommi u l-missieri li ħansiefer, tista' timmaġinaw il-panik li qabadhom daw, għax ma kenniex mhux bħallum, jiġifieri dan għallum it-tfal tal-lum imorru anytime ferri jridu jagħmlu kuntatt u jmorru. Tiġib work permit, titqgħod tistenna l-work permit, jagħmellek ovvjament jaċċettak il-hotel jew ir-restaurant li tkun sejjer biex jagħmellek karta so on and so forth. Jiġifieri kien hemm ħafna. Kemm dam il-proċess? Dadam xi 6 xhur biex ġi. Ġi work permit, ovvjament. Spiegalna naqra max forsi interessanti għalija, tipo kif għamiltu l-kuntatt? Le, il-kuntatt kelli da xef ta' Dragonara, baqa ġo moħħi meta jintlift l-opportunità meta kelli 16. Kellimt li xef, il-xef kellu, ovvjament, xef ħabibti jew fejġi li batu n-nies hemmhekk Dragonara kizmin. U kienu koll l-HR manager ta' Dragonara. Dik l-opportunità li kellek meta kellek 16 ma stajx mur. Eżatt, għamilta ta' 20. Għamilta ta' 20. Bajti ġifieri baqa ġo moħħi. U għamlu li kuntattu mort. Mort, kienet esperienza mill-isbaħu, ovvjament, tara affarijiet li qatt ma rajt fajtek, ovvjament. Kienet culture shock? Culture shock bira, u ġifieri batejt ħafna, għax ovvjament jien mort ġobern hija the German part, jien ma nafx kelma bil-Ġermaniż, ħafna minnhom kienu Ġermaniżi, kien hemm taħlita ta' nies, ġifieri Portugiżi, Spanjoli, Italjani, whatever, ma l-iktar Ġermaniżi. Daw ma jafux, mhux ma jafu jitkellmu bl-Ingliż imma jridu xi minnek u xorta jkellmuk bil-Ġermaniż, dak it-tip. Ġifieri daġi li mort id-dar, id-dar, mort ġol kamra, ġda mhux dar ikollok kamra. Kamra b'sodda. Tmur ġol kamra letteralment tikpi. Fimt, ġifieri dawna. Ġieli fiżikament bikkew ġifieri. Mela, 100%, mhux darba. Għalfej, kif tasal biex tiġi dak l-istat? Inti tagħmel ġurnata xogħol, 12 sija xogħol, tibda minn filgħodu sa flaxija. Trid ovvjament tipprova titgħallem dak li qed tara u li qed jinjoruk, plus il-komunikazzjoni hija zero. Inti meta ma tikkomunikax fix-xogħol tagħna hija diżasteru. U daw jien naf li jafu jitkellmu bl-Ingliż, ġieli kellmewni bl-Ingliż, u mbagħad ikun hemm mumenti fejn jagħmlulek ħajtek diffiċli ma jkellmukx, ant ma tistax tifhimhom. Ġifieri jgħidlek ġib li xi ħaġa, ġib li xi ħaġa oħra, mbagħad joqgħod idaħħaq ċina bik, fimt? Ġifieri jkun ta' brigades ikunu kbar, tifhem ġejkom ikollhom 60 kok, mhux wieħed u tnejn. Għalfej, xin il-motivazzjoni, għalfej taħseb jagħmlu għam? Ifimni l-ċejjem mhux ambjent faċli, ġifieri dejjem ħassib dat tip ta' nies, min jgħinek u min le, fimt? Dejjem ħassib kelli suxef minnhom eżempju kien hekk, fimt? Ġifieri darba jinnaf daħlet li ordni tard nibqa' niftakara. Switzerland tajta? Switzerland, għadna Switzerland. Ordni tard għalli jien kont qed naħdem ngħidulu fil-larder fejn ħadd għall-kiesaħ għalli ġib eżempju tnej ħaruf u fitella biex isajjarhom. Bl-irrabja ovvjament għax daħlet tard l-ordni mhux ma jistax tgħidilhom l-għennis, ma rid jagħmilha ma weħelti ma rasu. U għalli li bil-Ġermaniż u jien minflok ħadlu tnej ħaruf u fitella ħadlu tnej bif eżempju fimt ma fimtux. Daqqa bat iġi literalment dal-laħam kien ġol fridġ vacuum packjat u għaddabom li għal-rasi, fimt? Ma laqatnix, għagġani, baxek. Dit tip ta' tituni, tifhem. Mela, tlaqna?